Min età żgħira ta' 14-il sena, Sara li huwa isem fittizju inħakmet mill-vizzju ta' droga. Vizzju li stqarret li bidlilha ħajjitha u li ħalla fuqha effetti negattivi. Bidroga mhux biss se tħalli effetti fiżiċi, iżda anke psikoloġiċi. Bil-vizzju ta' droga jwassal biex il-persuna issir dipendenti fuq sustanza li l-effetti tagħha huma biss ħżiena. Sustanza li tagħmlek skjav tagħha, tgħidlek biex toħodha x'intriti, ma tkunx tista' tgħix mingħajrha u taħdem biss għaliha. Iżda kif jgħid il-Malti wara il-maltemp jiġi l-bnazzi. Dan kif din it-tfajla li l-umanda 19 sena qed terġa' taqbad it-triq tajba fiċ-ċentru ta' riabilitazzjoni tan-nisa f'San Blas. Programm ta' riabilitazzjoni li ddeskrivietu bħala wieħed li qed jgħallimha taffaċċja dak li ġib magħha il-ħajja mingħajr id-droga. Dan il-programm għalija huwa importanti ħafna għaliex fih qed nitgħallem insib aktar lil innifsi, qed nitgħallem aktar nippjana l-futur tiegħi. Innexxil naqbad li l-nifsi forsi mhux daqshekk ta' età kbira, allura aktar u aktar inħossni li għandi għal xiex naħdem. Qed nipprova ma nitlifx l-ebda minuta minn dan il-programm għax kull kelma tot. Titgħallem issib iktar lilek innifsek u tadatta ruħek għal ħajja u sitwazzjonijiet li hemm barra ma kontx kapaċi li ddilja magħhom mingħajr droga. Iżda meta tkun hawn ġew titgħallem biex hemm barra tiddilja mal-affarijiet mingħajr droga. Dwar il-bini ta' ċentru terapeutiku u ta' riabilitazzjoni għal minorenni li abbużaw minn droga, Sara kellha kliem pożittiv. Qalet li kien ikun aħjar għalija meta fl-età vulnerabbli li bdiet tabbuża minn droga kienet tkun f'ċentru ma' adolescenti bħala li kienu għaddejjin mill-istess realtà. Għalli kieku kont inħossni ħafna aħjar għaliex kont insib li l-nifsi ta' età żgħira ta' dak iż-żmien li qbadti droga tkun tista' iktar tippjana l-futur u ssib lilek innifsek malaj, ikollok ħafna iktar għal xiex taħdem u tkun iktar ma nista tamparek. Minkejja l-imrar tal-ħajja, Sara qed tuża l-esperjenza tagħha biex tkun ta' spallna għal adolescenti oħra li bħala kien jabbużaw mid-droga. Hija appellat lil dawk li nħakmu mill-vizzju ta' droga biex ifittxu l-għajnuna għandhom kemm għandhom żmien. Mela jien nappella biex ma jiddejqu xejn ma jħossuhomx skomdi għaliex illum il-ġurnata huma affarijiet li jiġru li ssib kullum kien, ma jaqtawx qalbhom u jekk jitolbu l-għajnuna m'għandhomx għalfejn jiddejqu għaliex hawnhekk joffrulkom l-imħabba kollha li jkollkom bżonn. Jarfu lilhom innifshom, hemm barra hemm ħafna iktar affarijiet sbieħ milli droga, jiġifieri jekk għandhom jagħmlu xi ħaġa l ħajjithom jidħlu programm hija ħaġa sabiħa ħafna illa għaliex fl-aħħar mill-aħħar ikunu qed juru minn huma infushom.